Raġel ta' 42 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti baqa' jinżamm arrestat wara li ttella l-qorti mixli batti sesswali ma' minuri ta' 9 snin li tiġi nneputija tar-rispett. Fil-qorti xedet mart l-akkużat li stqarret li t-tifla qatt ma wriet sens ta' biża' mill-imputat tul dawn is-sentejn. Il-prosekuzzjoni qalet li t-tifla tat il-verżjoni tagħha 3 darbiet u dejjem kienet konsistenti. L-avukat tad-difiża sostna li l-qorti għandha toqgħod attenta għaliex hemm diversi akkużi li jaf m'għandhomx bażi. Jimmy Mifsud ta' 49 sena minn Raba Tawda xingħata 3 snin u 9 xhur ħabs wara li nstab ħati tal-akkużi miġjuba kontrih fosthom li għedda tfajla u li fil-qorti Tawdex darab ħafif lis-sieħeb tagħha. Fil-qorti ntqal kif l-argument beda meta l-imputat ma rridx jaċċetta li tfajla ma rridx tidħol f'relazzjoni miegħu. Ir-raġel li ġie attakkat fl-awla xied kif l-imputat rassu mal-bib tant li kellu jinżamm lura mill-pulizija. L-imputat ingħata wkoll multa ta' 286 euro u l-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront ta' tfajla u s-sieħeb tagħha. Raġel ta' 47 sena mill-Pjetà ingħata sentenza ta' sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin, hekk kif instab ħati li jeddet u ħebba s-sieħba tiegħu. Fil-qorti nstema kif f'Ottubru tal-2020 ir-raġel daħal id-dar fis-sakra u beda joffendiha. Hija ħarġet u meta marret lura ratu b'sikkina mgeżra f'sarvetta u beda jeddida biha. Sostniet kif din ma kienx l-ewwel darba li ġiet miedda u saħansitra msawta mir-raġel. Fil-fatt stqarret kif ġieli ta' daqqa ta' pon u prova jifgaħħa anke meta kienet qila. Min-naħa l-oħra l-akkużat sostna li kienet martu li bdiet tajjat miegħu u anke qal li riditu jinżel u joqtol lil ġar tagħhom. Il-qorti sabet li raġel ħati u ordnatlu biex jikkomunika mal-mara biss fuq binhom għaliex jekk jerġa' jkun ta' fastidju jirċievi multa ta' 7,000 euro. Raġel ta' 40 sena minn Bormla ngħata sentenza ta' 19-il xahar ħabs sospiżi għal sentejn wara li għeddet lil martu. Intqal kif il-koppja għaddejja minn separazzjoni u s-sena l-oħra r-raġel għeddet lil martu li jekk iraħħa ma' raġel ieħor itajjara bil-karozza. Dan ikkonfermatu fix-xhieda tagħha binthom stess.